Is-sitwazzjoni bħalissa f'pajjiżna hi inkwetanti, sitwazzjoni li qed toħloq tħassib, inkwiet u ansjetà fis-setturi kollha tal-poplu Malti u Għawdxi. Hekk sostna l-President tar-Repubblika George Vella fi stqarrija fejn spjega li kif mistenni l-pandemija tal-COVID-19 reġgħet refet rasa fl-Ewropa inkluż f'Malta u qed iddur fostna bin-numri ta' nies milquta dejjem jiżdiedu. President insista li dan seħħ minkejja d-deċiżjonijiet meħuda mill-awtoritajiet tas-saħħa. Għalaqstant, il-Kap tal-Istat qal illi sitwazzjoni bħal din li tħalli impatt kemm fuq is-saħħa fiżika kif ukoll dik mentali, soċjali u ekonomika għandha twassalna biex ilkoll niġbdu ħabel wieħed bħala poplu wieħed. Filwaqt li saħaq illi apprezza s-sagrifiċċji li qed iwettaq il-poplu u l-ħidma sfiqa tal-frontliners, inkluż l-edukaturi illi ddeskrivihom bħala persuni illi l-impjeg tagħhom qed iġibhom wiċċ imbiċċ mar-riskju li jieħdu l-virus. Il-President ippreċiża illi anke minħabba l-isfond mediku li ġej minnu qed jinkwetaw ħafna il-persuni vulnerabbli illi fi kliemu raw ħajjithom tinqaleb ta' taħt fuq. Il-President George Vella esprima l-kondoljanzi lil qraba li tilfu lill-leżis tagħhom kawża tal-pandemija filwaqt illi wassal messaġġ ta' kuraġġ lill-poplu u appellalu illi iġġedded id-determinazzjoni tiegħu ħalli jiġġieled din it-theddida.